Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela akkumpanjat mid-deputat mexxej Eliksa Ġussaliba u l-Ministru Clint Camilleri żar Loters Aquatic Sports Club f'Marsal Fornawdex. F'din iż-żjara Dr. Abela kellu l-opportunità jiltaqa' ma' tfal u żgħażagħ li jattendu il-klabb kif ukoll mal-atleti. U għaltaqa' mal-Kumitat tal-Klabb tal-Water Polo li ringrazzjaw lill-Gvern għall-għajnuna nataw bħala klabb matul is-snin kemm dik finanzjarja kif ukoll għajnuna riċenti fejn ġie pprovdut spazju adekwat biex isir it-taħriġ. Il-Prim Ministru Abela sostna l-investiment f'faċilitajiet sportivi u dak li jkollu li jsaħħaħ il-komunitajiet huwa dak li jisħaq fuq Gvern Laburista biex jgħin laqdiet. Illum il-klabb iħarreġ bosta tfal u għandu sessjoni differenti li bihom qed irawhom it-tfal sa minn età żgħira fl-isport akwatiku u bosta żgħażagħ fl-isport tal-water polo. Il-Kumitat tal-Loters irrimarka kif l-appoġġ tal-Gvern qed jippermetti li l-klabb ikompli jikber u jħares b'ottimizmu lejn il-futur. Dan fost oħrajn permezz ta' inizjattivi bħall-organizzazzjoni tal-Loters Fest f'Settembru, il-promozzjoni tat-turiżmu sportiv f'Għawdex bil-Visit Gozo Cup u l-ftehim li permezz tiegħu 3 boathouses fiż-żona ta' Marsalforn għaddew għand il-klabb ċens għal 45 sena.